Intervistat minn Reno Buġeja fil-programm Disset, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem dwar id-deċiżjonijiet tiegħu f'din l-ewwel sena bħala kap, il-viżjoni tiegħu għas-soċjetà Maltija u l-isfidi li jaffaċċja bħala kap. Mistoqsi x'kienet l-aktar deċiżjoni importanti tul din l-ewwel sena bħala kap tal-Oppożizzjoni, Adrian Delija qal li l-liġijiet li għaddu mill-Parlament huma dejjem deċiżjonijiet importanti u li l-aktar liġi li ħab ċerta profondità u twemmin kienet l-emendi għal-liġi tal-protezzjoni tal-embrjon. Meta mistoqsi dwar il-vot tal-liġi domestika, Adrian Delija wieġeb li kontrarju għal kif ġie interpretat, il-Partit Nazzjonalista ma vvotax kontra liġi tal-violenza domestika għax din kienet ġa hemm. U spjega kif din kienet l-implementazzjoni tal-Istanbul Convention li tagħti iktar protezzjoni lin-nisa. Imma li ġara kien li fil-waqt li kienet se tiżdied il-protezzjoni lin-nisa sar dibattitu fejn tneħħit speċifikament mill-liġi il-protezzjoni lit-tarbija fil-ġuf. Aħna kien hemm dibattitu li di tneħħiet mill-protezzjoni li kien hemm diġà, speċifikament it-tarbija fil-ġuf. U aħna rraġunajna li jisma' jekk inti qed tagħmel xi ħaġa biex iżżid il-protezzjoni, spjegalna fejn titneħħiha din. Tul l-intervista Reno Buġeja tamertu li Adrian Delija għan nominata Dr. George Hisler bħala kummissarju tal-Standards. Adrian Delija qal li l-istaġnar li kien hemm sabiex intażel dan il-kummissarju kien tort tal-Gvern li dam ħafna xhur biex jiddeċieda dwar in-nomina. U kompla jgħid li tajjeb li din il-pożizzjoni issa tiġi implementata fit-twettiq tagħha għax hija bżonn juża biex inkunu aktar moħħna mistrieħ li jibda t-tisħiħ tal-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Adrian Delija kompla jgħid li hu kien voċiforu fejn kien hemm kwistjonijiet ta' governanza bħal fil-każ tal-ġett privat. U qal li talab risposti għal mistoqsijiet tiegħu u kompla jgħid li s-CEO tal-MEPA der li ħar responsabilità tad-deċiżjoni u li l-Ministru ma ħax responsabilità. Adrian Delija qal li għalkemm is-CEO ħar responsabilità għax qal li kellu s-saħħa li awtorizza l-las b'daqshekk ma weġibx il-mistoqsijiet tiegħu u l-CEO ma jistax minn rajh jagħmel deċiżjonijiet bħal din. Sissa il-CEO tal-MEPA der li ħar responsabilità hu. Il-Ministru ma jidhirlix illi esprima ruħu u jiena wkoll ikkummentajt illi għandu jesprimi ruħu biex jgħid jekk da ma kienx jafux sodisfatt b'dak li jintqal u fl-opinjoni tiegħi li s-CEO jgħid illi hu awtorizza għax kellu r-rimit li ħallas ma jkunx wieġeb is-sensiela ta' mistoqsijiet li għamilt jien, partikolarment din il-persuna da bord. Mela di mhijiex impjegata tiegħu, mela jistax jiddeċidi is-CEO jekk tiġix lura meta tiġi lura għalfejn kellha tiġi u ma tiġix u meta u għalfejn f'dan il-każ biss u mhux f'oħrajn. Mistoqsi dwar l-slogan soċjetà li importa, Adrian Delija qal li jkun disservizz kbir jekk inkejlu s-soċjetà minn kemm nies imorru l-meetings u li dan huwa kejl perikolus u disrispett tas-soċjetà meta qed nitkellmu dwar soċjetà li importa mill-fqir, mill-vulnerabbli u mill-batut. Adrian Delija qal li waqt il-meeting tal-indipendenza u kien spjega kif gvernijiet nazzjonalisti ħadmu tul is-snin. Spjegajt kif Borġolovir kien tal-pajjiż il-fatt li eleva għal-stat ipoġġa ma' statijiet oħrajn, ma' stati oħrajn fejn akademik kien ta' il-libertajiet li kienu essenzjali f'demokrazija, Lorenz Gonzi l-enerġija fl-ekonomija, anka meta kien hemm id-dinja f'reċessjoni u għattissa aħna naspiraw illi kun gvern nazzjonalista li għal darb'oħra jimxi iktar il qudiem u din id-darba nagħtu lil pajjiżna soċjetà li importa. Dwar l-immigrazzjoni Adrian Delija qal li l-valur ta' priorità assoluta għall Partit Nazzjonalista hija l-ħajja. Aħna huwa valur ta' priorità assoluta il-ħajja. U din għatta kombinazzjoni tkellimna ftit ilu wkoll il-ħajja mill-konċepiment sal-tmiem naturali tagħha, il-ħajja ta' kull persuna irrispettivament mill-kredu, mill-ġens, mill-kulur, mill-razza, mill-età, u allura l-ewwel irridu nsalvaw il-ħajja. Imma mbagħad għadd ukoll wara dak l-obbligu irridu naraw l-interessi tal-Maltin Lawġin. U kompla jgħid li l-Prim Ministru qed jaspira li jdaħħal 70,000 ħaddiem ieħor u li dan qed jgħidu mingħajr ma hemm pjan ta' fejn se joqogħdu dawn il-persuni. Mistoqsi dwar l-isfidi li qed jaffaċċja, Adrian Delija qal li t-tiġdid tal-partit huwa rinaxximent u li kieku dan ma seħħx, il-partit kien jibqa' fejn kien. U qal li qed fadal xi jsir iżda li sar progress kbir kemm bħala strutturi, kemm bħala nies li qed isegwu l-partit kif ukoll bħala numru rekord ta' tisserati ġodda f'dawn l-aħħar snin. U temm jgħid li l-Partit Nazzjonalista għandu l-obbligu li jibqa' jaħdem u li jippreżenta lista kemm ta' MPs kif ukoll ta' kandidati għall kunsilli lokali u li jersaq quddiem l-elettorat b'enerġija u ideat ġodda.